ċimakom laħwa nilqakom għal din il-riflessjoni ċkejkna f'dan l-14 il-ħadda matul is-sena. Niftakar xi snin ilu flimkien mal-Patrijiet kont immur il-Malta Ship Building biex hemmhekk fil-break tal-ħaddiema konna inqazzu fl-ewwel ġimgħa tax-xahar inqazzu qudiesa u anki nkunu hemmhekk għall-qrar. Kienet tassew esperjenza sabiħa il-ħaddiema li kienu jiddedikaw ħinhom il-ħin tagħhom tal-break kienu jiddedikawh hekk għall-qrar u għall-qudiesa. Niftakar hekk kien hemm hekk ħaddiem b'mod partikulari li kellu bidla kbira fil-ħajja tiegħu. Dan qabel kien bniedem li jidaj u għamel esperjenza sabiħa ġewwa Medjugorje, kellu okkażjoni kbira li jmur pellegrinaġġ hemmhekk, u meta ġilura Malta tassew għamel bidla kbira fejn qabel kien jidaj ta' spiss id-da kollu neħieħ u mhux talli ma baqax jidaj, talli kien juhu okkażjoni biex waqt il-break tiegħu hemm fuq il-post tax-xogħol hawnhekk il-Malta Ship Building kien idur il-ħaddiema kien jitkellem mal-ħaddiema fuq l-esperjenza qawwija li kellu. Kienu jafu li kien jidaj, imma meta raw kif inbidel ma baqax, propju kienu jistaqsu ma xi ġralu u kien jgħidilhom xi ġralu. Propju il-Madonna tagħtu grazza kbira ta' konverżjoni li mhux talli biss inbidel huwa talli kien qed jgħin u jħeġġeġ il-ħaddiema ħalli wanki jagħmlu bidla bħalu. Però xi kultant kien jiltaqa' ma' xi ħaddiema li kienu jidaw u allura hu kien isikkithom u kienu jduru lejh u biex ngħidu hekk kienu jgħidulu mela nsejtu żmierek kemm kont tidaj inti, biex ngħidu hekk kienu jġibu skuża, kienu jgħattu xturu biex jġibu skuża għaliex qegħdin jidaw. Allura kienu jfakrulu li huwa wkoll kien jidaj qabel. Imma dan il-ħaddiem ma kienx jaqta' qalbu xorta waħda, kien jibqa' ixandar lil Ġesù u l-esperjenza li għadda minnu mal-ħaddiema. Propju dan huwa il-Vanġelu li se nisimgħu dan il-ħadd. Ġesù l-istess, Ġesù ġo pajjiżu, ġo Nazaret, kulħadd kien jaf li kien bien il-Mastru d'Axxa, kulħadd kien jafu sa minn ġkunitu, sa minn tfulitu, u allura ħafna min-nies ma setgħux iniżlu kif dan Ġesù kien tant kbir, kienet jagħmel tant mirakli, kellu kelma tassew tajba, ma setgħux iniżluha u ħafna minnhom ma aċċettawx. Infatti Ġesù iddispjaċi ħafna bin-nuqqas ta' fidi tagħhom, bin-nuqqas ta' fidi propju fin-nies tar-raħal tiegħu ta' Nazaret. Però din il-ħaġa l-aħwa iġibinna f'moħħna f'qalbna ħaġa importanti li min iriti servi lill-Alla il-lesti ruħu għat-tiġrib. Hekk tgħidilna l-Iskrittura li min tassew jixtieq jaqdi lill-Alla, min tassew jixtieq iwassal il-kelma ta' Alla, ta' Alla mhux tiegħu personali jew l-opinjoni, imma il-kelma ta' Alla tiskomodana l-kelma ta' Alla, iġġelek tagħmel U-turn fil-ħajja tiegħek, iġġelek tinqala minn dik il-kumdità forsi ta' dnub u ta' ilek u tgħinek u tħeġġek biex tgħix ħajja ġdida. Imma meta nkunu qegħdin nagħmlu hekk, meta aħna inħeġġu lill-oħrajn li nagħmlu hekk, mhux dejjem faċli. Dejjem sassib min jirreżisti u dak huwa l-ikbar dnub, l-ikbar ħaġa li tweġġa' lill-Alla, mhux li wieħed xi kultant jagħmel fawl, xi kultant jitneb minħabba djufija, imma meta wieħed jirreżisti għall-imħabba tagħha. Għalhekk l-aħwa nittolbu l-mulejħa li jagħtina l-grazza biex jiena wintom hekk ngħixu tassew is-sejħa tagħna, ngħixu tassew din l-imħabba tagħha billi niftħu beraħ qalbna għall-imħabba tagħha u għall-grazzja tiegħu. Tislijiet mill-Kunventana tal-Kalkara. Paċi u ġid lilkom ikoll. Saħħit.